Anzjan ta' 76 sena tressa l-qorti wara li l-erba prova jisraq il-fera tal-bank HSBC fi vjal il-25 ta' Novembru fiż-Żejtun. Grazzju Piscopo, resident iż-Żejtun stess, wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrih li jinkludu attentat ta' serq, sekwestru ta' diversi persuni kontra l-volontà tagħhom li kellu arma fil-pussess tiegħu u li kien liebes tajts f'rasu. Id-difiża talbet li jingħata l-ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni topponi minħabba li għad baqa' xhieda pajżana li għad iridu jagħtu x-xhieda tagħhom quddiem il-qorti tal-maġistrati. Il-każ seħħ ħabta tal-11 ta' filgħodu bl-anzjan li kien liebes ukoll ħudi spiċċa nżamm il-ħaddiema li marru ndunaw bil-preżenza tiegħu imblukkaw l-entratura tal-istess bank. Allegatament huwa ipprova iwettaq is-serqa b'arma finta. Grazzju Piscopo kellu pistola forma tal-ajter u kien allegatament identifikat mill-filmati ta' CCTV tal-bank stess. Dan għaliex l-anzjan libes il-kalzetti quddiem il-bib prinċipali tal-istess bank u allura seta' jiġi identifikat. L-anzjan kien ħarab mill-post iżda nqabad mill-pulizija ftit tal-ħin wara. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan il-każ. Il-qorti wara li semet it-trattazzjoni tal-partijiet laqet it-talba tal-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €750 u garanzija personali ta' €9,000. Kienet applikata ordni ta' supervizjoni sabiex l-anzjan jiġi segwit u jingħata l-għajnuna u l-kura neċessarja sakemm jiġi deċiż il-każ. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-ispetturi Mario Xiberras u Trevor Mikallef, mentri għall-akkużat deru l-avukati Andrew Kawki u Kathleen Grima.